140 delegat minn 15-il pajjiż differenti fl-Unjoni Ewropea li jagħmlu parti mill-Kummissjoni Ġenerali tas-Sajd għall-Mediterran waslu f'pajjiżna għall-Kungress Met Fish Forever. F'dan il-kungress maqsum f'jumejn bejn it-3 u l-4 ta' Ottubru qed jiġu diskussi s-suċċessi kif ukoll l-isfidi li jiffaċċjaw is-sajjieda u l-operaturi fis-settur tal-akwakultura. Dan il-kungress huwa organizzat flimkien mal-Organizzazzjoni tal-Ikel u l-Agrikoltura tal-Ġnus Magħquda, l-FAO u l-Kummissjoni Ġenerali tas-Sajd għall-Mediterran, il-GFCM. Dan hu s-sitt anniversarju minn dun tlaħqu l-miri tad-dikjarazzjoni tal-Met Fish Forever li saret f'pajjiżna meta dan l-istess kungress kien tlaqqa fostna fl-2017. Wara diversi xhur ta' negozjati xprunati mill-Kummissjoni Ewropea, din id-dikjarazzjoni waslet għal ftehim għal perjodu ta' 10 snin bilan li tipproteġi s-saħħa ekoloġika, ekonomika u ambjentali tal-Mediterran. Fil-ftuħ uffiċjali tal-Kungress, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali, Dr. Elisha Buġija Sajd, qalet kif il-ħajja fuq il-baħar mhix waħda faċli u għalhekk bħala komunità Mediterranja għandna naħdmu id fid biex ngħinu lis-sajjieda fil-ħidma tagħhom. Semmit kif Malta saret l-akbar konsultazzjoni li qatt saret mas-sajjieda fejn permezz tagħha tfasslu fost oħrajn proposti leġislattivi li se jiġu diskussi fil-Parlament. Is-Segretarju Parlamentari qalet kif ġew introdotti miżuri speċifiċi biex jinkoraġġixxu lis sajjieda żagħżugħa fosthom bi kwota għal qbit tat-tonn għal sajjieda taħt il-41 sena. Spjegat kif din il-konferenza timmarka pass importanti ieħor f'dan il-qasam fejn hi opportunità biex flimkien bħala Mediterran jaħdmu ban wieħed għal settur aktar b'saħħtu għas-sajjieda u ċ-ċittadini kollha. Min-naħa tiegħu id-direttur fid-Dipartiment tas-Sajd Gilbert Balzan qal kif lan ta' din il-konferenza u li l-membri stati jagħtu l-appoġġ għal sostenibilità fis-sajd fil-Mediterran u tkellem dwar diversi progressi li saru f'6 snin. Pass importanti li sar fil-ftehim ukoll ta' 6 snin ilu huwa li jsir monitoraġġ fuq is-sajd fil-Mediterran. Bekk l-Ocean Sentinel li wkoll qed tagħmel il-petrol vessels fil-Mediterran qed turi wkoll l-impenn tagħha biex bekk ikonna aktar sajd sostenibbli.